Ejja, hej, ħammorru Prince, ejja, tlaqna. Għawekku wara ġimgħa rġajt wasalt Hal-Qormi. L-ewwel. Qegħdin illum hawnhekk fil-korsa tat-tiġrija u llum għandna tiġrija imbabsa. Għax diġà nafu minn ħajirbaħ lilu. Mhix bil-forsi qiegħed waħdu. Ejja. Ejja li. Ejja. Hal-Qormi hawnhekk ngħidulkom saħħa u flimkien inkantawkom ċaqla. Guzeppi il-Prince, ngħidilhom ciao. Grazzi tal-istidinna, Guzeppi, għal-istidinna.